Il-ħaddiema qed isofru inġustizzja kbira, qed issir diskriminazzjoni bejn impjegati li jaħdmu spalla ma' xulxin. Il-Gvern ma jistax jibqa' jinjora l-appelli ta' dawn it-tekniċi li jaħdmu fl-isptar Mater Dei li jridu dak illi huwa dovut lilhom bid-dritt. Sostna dan il-President tal-Unjen tal-Infermiera u l-Wiebel Paul Patch f'konferenza tal-aħbarijiet illi ġiet indirizzata quddiem il-Ministeru tas-Saħħa fejn appella wkoll għar-riżenja tas-Segretarju Permanenti tal-Ministru Fern Joe Rapa. Ħaġa qatt ma rajta tiġri jiena u kellha tiġi fid-Diviżjoni tas-Saħħa u bekk hawnhekk tara n-nuqqas ta' tmexxija mill-Perm Secretary, dan suppost il-Perm Secretary dal-affarijiet ma jħallux isiru. U bekk labna r-reżenja tiegħu, is-Sur Rapa. Ġi spjegati li numru ta' ħaddiema li jaħdmu fuq makkinarju li jservi ta' life support ilu mill-2019 jappellaw sabiex jingħataw 2,500 euro allowance fis-sena f'dak il kien maqbul fi ftehim settorjali bejn il-Ministeru iffirmat minn Joe Rapa kif ukoll mill-UHM Voice of the Workers. Madankollu wara aktar minn sentejn diversi ħaddiema għadhom ma rawx ċenteżmu minkejja li huma intitolati għal-ħlas. L-MUMN insistiet li fil-waqt li dawn il-ħaddiema mhux jingħataw flushom milli huma tagħhom bid-dritt għal ħaddieħor l-eluf qegħdin hemm. Dan kif ġie spjegati li ħaddiema ta' kuntratturi privati li jagħmlu l-istess xogħol qed jitħallsu l-eluf ta' euro. Paul Patch insista li fil-waqt li dawn il-ħaddiema qed jibqgħu jiġu ignorati mill-Gvern, Stewart Healthcare jibqa' jaqla' il-miljuni. Mal-ħaddim Malti nippruvaw sal-inqas 1 cent il-loqhom u nċaħduhom minn ċertu drittijiet tagħhom imma mbagħad fejn jidħlu kontratturi privati fejn jidħol steward hemmhekk ħerġin il-miljuni. U għas-saħa illi ta' Steward mhux l-unika skandlu fis-settur tas-saħħa f'pajjiżna u li l-eroj tal-pandemija ma jiklux biċ-ċabċib u l-medalji ta' rikonoxximent iżda b'dak li huwa dovut lilhom bid-dritt. U ma jistax ikun li jibqgħu jiġu injorati inkluż mill-Ministru Fern. Ħajt tal-konkrit minn dak il-kbar fej la laqat, la raġunijiet, la tweġiba tal-mimails, saħal sitra mux Sur Rapa biss, laqqas meta ktibna l-Ministru ma ħadna tweġiba ġifieri. Intant is-Segretarju Ġenerali tal-MUMN Colin Galli appella sabiex issir ġustizzja ma' dawn l-impjegati. Aħna nippretendu li l-Perm Secretary jiddefendi il-ħaddiema tiegħu. Tajjeb, kollha mingħajr l-ebda distinzjoni. L-MUMN qed tgħid li Joe Rapa minflok jissalvagwardja d-drittijiet tal-ħaddiema qed jażel li jinjorhom għal kollox. Segretarju Permanenti tas-Saħħa Joe Rapa huwa l-istess persuna li ma wieġġibx ċaru tont lil Net News dwar il-kuntratt ta' 13,000 euro fix-xahar illi ngħata lil Campaign Manager u Chief of Staff ta' Chris Fern, Carmen Chantar, meta nħattret bħala kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni tas-Servizzi Mediċi.